Tinsab fi stadju avvanzat ta' rikostruzzjoni triq Marsa-l-Forn Fawdex li hi waħda mill-itwar u l-iktar arterji importanti li jaqdu r-Rabat ma' Marsa-l-Forn. Tul ta' madwar 4 kilometri f'din it-triq qed jitpoġġew diversi servizzi ġodda, fosthom inkluż dawk tal-ilma u drenaġġ u s-servizz ta' New Water għall-bdiewa. F'dan il-proġett qed tingħata attenzjoni partikolari lejn l-ambjent u s-siti arkeoloġiċi fil-madwar bi pjan li ħares siġa reżistenti, jintegra spazji ħodor ġodda u jnaqqas l-impatt fuq l-art naturali. Il-proġett qed isir f'żoni sensittivi għall-arkeoloġija fejn instabu f'daliet storiċi li jmorru lura l-ewwel port ta' Marsa-l-Forn. Fi żjara fuq l-lan tax-xogħol ġie spjegat lill-Prim Ministru Robert Abela li din it-triq hi waħda mill-ikbar proġetti infrastrutturali f'Għawdex. Akkumpanjat mill-Ministru għall-Għawdex Clint Camilleri, il-Prim Ministru tkellem dwar il-programm ambizzjuż ta' rikostruzzjoni ta' mit-triq madwar Għawdex li qal se jġib titjib sinifikanti fil-konnettività tal-gżira billi fost oħrajn se titnaqqas il-konġestjoni miċ-ċentru storiku tar-Rabat, jitlestew it-toroq ta' taħt iċ-Ċittadella u l-arterja ġdida li taqqa' triq Fortunato Mizzi ma' triq Marsa-l-Forn fost proġetti oħra ta' modernizzar tat-toroq. Din l-inizjattiva se tinkludi wkoll toroq arterjali fin-Nadur, il-Qala u r-Rabat kif tħabbar fil-baġit. Żied jingħad li l-ewwel fażi tal-bypass George Pisani b'tul ta' 9 kilometru diġà nfetħet għall-vetturi u qed tnaqqas mod drastiku l-ħtieġa li l-vetturi jgħaddu miċ-ċentru tar-Rabat. Din tinkludi wkoll pont ġdid fuq il-wied ta' Karawendi, strutturi sħaħ ta' stormwater ġodda u l-preservazzjoni ta' barriera antika li nbidlet f'ġibjun għall-ilma tax-xita. Ix-xogħol għaddej fi 3 żoni ta' triq fl-istess ħin biex il-proġett jibda għaddej b'ritmu maġġel. Fiż-żona tal-Knisja tal-Kapuċċini se jsir titjib totali tal-junction, inkluż bankini ġodda u żoni ħodor biex tinħoloq pjazza pubblika aktar organizzata u aktar sigura. Il-proġett qed jitwetta b'kollaborazzjoni ma' din l-art ħelwa u qed jiffoka fuq il-bilanċ bejn l-iżvilupp u l-ambjent. Tul it-triq se jitħawlu madwar 300 siġra indiġena matura fil-waqt li aktar minn 200 siġra oħra se jkunu salvati.